Id-deputat nazjonalista Kerol Aquelina jerġa' jisir membru tal-Komitat għal-Kontijiet Pubbliċi tal-Parlament. Din it-talbaħol ot-inkwijġdit fil-Partit Nazjonalista tant li fl-istess minuta Bernard Grek ta' żewġ verżjonijiet għall-istess mistoqsija meta ġie affaċjat b'dan is-suġġett. Il Il-fazzjoni ta' Adrian Delija matriċ li Kerol Aquelina jenata din il-preferenza. Dan fl-istess ħin li Derin Karabot il-ċer persin attuali tal-komitat kien urtat ferm bil-bidlit li rrit jamel il-kap biex jaqdil l-akwelina. Madana kollu il-fazzjoni ta' delija ftit inkweta tal-karabot u għalet li kemm il-darba jitħol kero l-akwelina ejdrin delija għandu jinħatar ċermen tal-komitat minn flok Derin Karabot u li -darba -kero tal min der karabot, uwa ekbis għalet il-fazzjoni ta' delija li l-estat ċetta li kero la kwellina jarġajina ta' Irwolf dan il-komitat minna jinkwit. Izzadder in karabot kien ċar li mussejċedi kif ġipu Un-nistijaw għalu li dan u għazempju iħor ta' kif Bernard Grek juzzax u jarmik. Affaċjat bi' resistenza ta' karabot, l-aħbar ma' lajġrit ma' l-erbatirijieħ u dwara staqsow il-ġurnalisti, f'tit minuti wara li sar maruf internament x'qed jġri. Maħsut, Bernard Grek der imur l-ura mil-pjan. Rikwar tal pac mux minnu illi sejkunem xie tibdili fejjiet hol n li jimbidel u juqqot u jisir drin Iżda il-kap reġa għat attent li ma jalaqx il-bibin kolla ta' dak li għaddej fil-Partit Nazjonalista u l-insistenza ta' Kerol Aquelina li jrit jirġa jisir membru u għalek. Min għal zmin konsidra l-imbiddel Mux bis-semmi kem mankaf kumitat joħraħin. David Aġus u Krem Benċini u ma' il-membrillo ħraf dan il-kumitat u Kerol Akvelina e jafas biex jitħol minn flok xaħat minn Fil-waqt li Eidrin Delija e jinsisti li jek jitħol Kerol fil-kumitat għal-kontijiet publiċi jrit-jitħolu. Derin Karabot et jgħid li d-dani fisser li xoll li jamelu tul din l aħħar sena ma kien apprezzat xej. Ma dana kollu, għabel dan kellu ċansi d il-kap ġi affaċjat bid-domandi tal-ġurnalisti.